kien imniedi l-Pjan Strateġiku għall-Ambjent u l-Iżvilupp. Dan huwa dokument li se jirregola l-użu sostenibbli u l-immaneġġjar tar-riżorsi tal-art u tal-baħar sal-2020. Sipar ta' dokumenti li jkollna strateġija iktar aġġornata għal mod kif nħarsu lejn l-art u l-ispazju tal-baħar tagħna. Jiġifieri xi ħaġa iktar li tintegra l-istrateġiji li għandhom ministeri u entitajiet oħrajn f'dak li huwa l-użu tal-ispazju tagħna. Meta tnieda l-pjan mis-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia kien spjegat li l-pjan ikopri sa 25 mil nautiku fl-ilmijiet tal-baħar u l-ispazju terrestri tal-Gżejjer Maltin. Dan kien ippreparat wara li saret analiżi tal-politika tal-Gvern u konsultazzjoni ma' ministeri u entitajiet tal-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia spjega li dan il-pjan strateġiku tfassal biex tistampa ċara tar-riżorsi f'pajjiżna kif ukoll il-bżonnijiet, ir-realtajiet u l-isfidi soċjali u ekonomiċi. Huwa enfasizza l-fatt li dan mhux ħajkun pjan lokali, iżda huwa direzzjoni li għall-ewwel darba ser ikun qed iħares lejn tiġijiet oħra tas-soċjetà li jmorru lil hinn mill-iżvilupp. Joseph Gauci spjega li l-pjan huwa mqassam diversi temi, fosthom l-iżvilupp soċjo-ekonomiku, l-ambjent, il-bidla fil-klima u x-xejriet tal-ivvjaġġar. Oqsma li jaffettwaw is-setturi kollha tal-ekonomija u l-istat tal-ambjent li ngħixu fih. Il-pjan jgħid li l-iżvilupp futur għandu jkun akkomodat f'żoni urbani li jintlaħqu tajjeb mit-trasport pubbliku u l-infrastruttura eżistenti. Għaż-żoni rurali l-pjan jipproponi riabilitazzjoni tal-ambjent naturali u l-protezzjoni tal-pajsaġġ Malti u r-riżorsi rekreattivi. Il-pjan jipprovdi wkoll għal protezzjoni u t-tisbiet tar-riżorsi rekreattivi tal-kosta filwaqt li l-prattiċi tas-sajt u l-akwakultura għandhom ikunu sostenibbli u diversifikati. Għal-għawdex l-isped jipproponi li fil-waqt li d-distinzjoni tal-irħula u l-ambjent kulturali u naturali jridu jkunu protetti, hemm il-ħtieġa li l-bżonnijiet soċjali u timpjeg tal-gżira jintlaħqu. Qed jittieħdu diversi affarijiet, ġifieri l-ewwel ħaġa li għamilna kienet li ħarsna lejn x'inhuma l-isfiżi tal-pajjiż tagħna. Ġifieri dak li aħna rridu naraw kif ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Minn hemmhekk imbagħad bina narfu li jekk inti trid ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħna trid tagħmel ċerti affarijiet. U li qed nippruvaw nindirizzaw huwa proprju li nagħtu strateġija ta' kif ħantejbu dawk l-affarijiet.